Minkejja x-xita li ħakmet il-Gżejjer Maltin il-ħadd filgħodu diversi persuni xorta waħda għażlu li jmorru l-Belt Valletta biex ikomplu jgawdu l-Karnival 2014. Il-ħadd wara nofsinhar komplew l-attivitajiet tal-Karnival bl-isfilata tal-karrijiet minn Misraħ Kastilja lejn l-arena tal-Karnival f'Misraħ San Ġorġ wara l-isfilata komplet tul Triq ir-Repubblika lejn Putirjal. Il-ħadd wara nofsinhar ukoll li kien hemm spettaklu kbir bis-sem tal-mistiedna speċjali mill-Karnival ta' Notting Hill u l-isfilata tal-karrijiet satiriċi li din is-sena huma attrazzjoni prinċipali fil-Karnival. Ħadna l-kummenti tan-nies li l-ħadd wara nofsinhar marru l-Belt Valletta dwar x'jaħsbu eżatt issa li s-satira politika tista' tintuża fil-Karnival. Naqbel ħafna magħha hija sens ta' sport għal dan il-jiem ninsew daqsxejn dak is-sena daqshekk riġida li nkunu qed ngħaddu minnha, ġifieri naqbel ħafna. Naqbel ħafna hu. Is-soltu jitqu bina, issa nitqu bihom aħna u rrid tidħol il-poplu Malti kollu. Sbieħ hu, tajjeb li neċċajtaw bil-politiċi u hekk. Jogħġbuna ħafna u kienet about time li ssir naħseb. Naħseb jagħmlu l-Karnival iktar interessanti, iktar intelligenti. Jena naqbel speċi għandha tibqa' li tkun ċajta u daqshekk. Oriġinarjament il-Karnival kien isir bħala preparazzjoni għar-Randan. Jiġifieri, matul il-jiem tal-Karnival in-nies kienu jieklu kemm jifilħu u jkunu ferħanin kemm jista' jkun għaliex wara l-Karnival jiġi żmien ir-Randan, żmien ta' sawm u astinenza, l-oppost tal-Karnival. Iżda fuq kollox, il-pubbliku jaf x'inhu l-veru sinifikat tal-Karnival. Żmien ta' brot qabel ir-Randan, affarijiet tal-Knisja ta' żmien l-antik qabel. Riju, allegrija. Bit-Taljan karneval, ġifieri laħam jiswa. Jgħaddi r-Randan u tkun tista' tikol aw jgħaddi l-Karneval u tkun tista' tikol il-laħ. Ċelebrazzjon qabel ma jibda r-Randan hu. Li tgawdi kemm tifla hu. Għax ma ġej penitenza dal-waqt. Karneval jiswa l-laħam nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet għax l-erba' jibda r-Randan allura sagrifiċċju. Jiswa l-laħam. Biż-żmien l-idea tal-Karnival inbidlet xi ftit u sar aktar żmien marbut ma' arti fejn wieħed jista' japprezza karrijiet u kostumi ta' kull tip u għamla li fuq kollox juru t-talent ta' min jagħmilhom. Filwaqt li ftit għadek tisma' bil-perlini ħelu tradizzjonali tal-Karnival bħal Prinjolata li din iżda għadha popolari speċjalment ma' dawk li jħobbu l-ħelu. L-attivitajiet tal-Karnival ikomplu tnejn filgħodu meta se tiġi organizzata parata bil-parteċipazzjoni ta' diversi skejjel ta' sfin u b'maskaruni satiriċi. It-tnejn wara nofsinhar imbagħad titella l-aħħar kompetizzjoni ta' sfin segwita bid-dħul tal-karrijiet trionfali kollha u tal-kumpaniji, il-maskaruni u l-karrijiet satiriċi. It-tlieta ikun l-aħħar jum tal-Karnival. Biċ-ċelebrazzjonijiet jintemmu parata bis-sem ta' diversi skejjel filgħodu u bil-Gran Defilé fi triq Sant'Anna l-Furjana filgħaxija.